Kif tistaw tinnutaw nella ħadet posta u la nella ħadet postaw u sabet fej n-nasa tal-lum, ifissar li ħahna nistaw nibdow l-edizjoni tal-lejla ta' Primetime. Fil-fat, il-lejla il mistidna hija tija membrum fit tim ta' Primetime stess. Fil-fat, ija l-make-up artist ta' għana Jennifer Dimek. Jennifer Dimeck għal-sentej għara xuxin waqt il-Molta Fashion Awards rephet il-Best Make-up Artist Award And the esperienza f-diversi uh, Fashion Weeks, madwar id-dinja, l il-New York Fashion Week. Milan Fashion Week, Romania, sejri nitkelmu dwar dawn l-esperienzi. Kena til-make-up artist uffiċel ta' Cristabel, s-sena li għaddit fil-Eurovision, sejri nitkelmu dwar dik l-esperienza, pero fuq kollox wasalli għal-widnija li Jennifer hija l-klienta ideali għal-airlines. Ma' nafxal fej, pero niskopru dan kollu minna uftitiħor. Ja, po' Is-sera ta' Tajban il-akom għal-prime time tal-lum il-lum 3-ta' 16 ta' april, tajb li nejdu li bħal-lum 130 senilu, twilet f'Londra Sir Charles Spencer, marufa ħjar bħala Charlie Chaplin, attur komiku li kiseb fama internazjonali flera ta' silent movies. Charlie Chaplin. Um, Tajb li nejdu ftit fatti interessantu dwaru u zoweċ erba darbit u b'kollox kellu 11 il-tifel u tifla. Wahda mill frazit ta' Charlie Chaplin liktar marufa ija ġurnata minna arma titħaq ija ġurnata moħlija. Kem uh, wassal fer huzvera Charlie Chaplin. Pero, s fuq Charlie Chaplin mis-sidna tijaj il-lejla ija ill membru fit-team ta' Primetime. Fil-fat, ija l-make-up artistana Jennifer Dimack.

nakhdemek isma Jen fittish naqra shi fi sar ismak ah shi fi giustizia iwa bentna giustizia data ta twelet em sita ta 1989 ejwen ed sa ta 30 enti mala hata amel party u saba sanara' ra ma tanjina content ana ana le ma trit ta parti party ta terti, ovvia eh provau fein enti mwel da Jen Residenti l imsida L-imsihda? Professjoni? Make-up artist? make artist. Isma ġen. Zgur li ġil-qalu li t l latriċi kolombjana Sofia Vergara. <laughs> eh? Ta, ta, ta' Modern Family, fil-fatta melna tijak, hdej ritrat ta' Sofia Vergara. Għatmatti li jendu

B'dow jazbuk. Isma maġen, inti New York kont edha għal-Fashion Week emme. ċitku l-atmosfera backstage il-Fashion Week? Ġmielu, ma lija, mort ma' designers maltinu kol ma' ċarżuron, ta' unni l-esperienza li ħedimtilom fuq l-sfilata taħħom. So, il-modelli li kello ikunem il-ġennax, il-modelli jridu jkunu l-esti għall sfilata ta' għabbel. Umbaħt jridu jkunem il isfilata għal-sfilata ta' designers loħra. Għaparti għak kienem l-artistic director, għax ovvjament jiena ma konċ in-charge fuq the whole, the whole, look or the whole team. So jiena kienem the actual artistic director u tkun kontenta bika għax għedha t-sessja xolti għak, so fimni naqqa palpitations u tara naqqa u kol konant għajna ma reality stars il-modella jkolla sej tal makeup għal-fashion show? Le, jek kun modella professionali, le, mus-sepoz. Isma, u fil realtà tal-modelli jkunu sbieħ daqs kam jew għomja u grazzja li jkun miġu Efimni, le, le, jkunu il-features għamma kikunu għak kollom il-tool, dik il-ġumata rom kollha dejjem l-estiħ uċħom nadif, jkunu zbiħ imma makeup dejjem dejjem jgħati dziet konfidenza għal-dak li jkun. Isma, jinti mort diversi fashion weeks, Milan, New York, Romania, li mħil iktar wahda stressanti? Jiena liktar darba li kelli stress kienet meta kont ma ċarżuron, mhux għax huma stress jawni, imma kienet literalment fidejja l-luk tagħhom, so kellhom id-designers ta' qabel luk ġdida u jinkelli nifinalizza l-luk ta' ddera li ridu huma para' designers. Imma mbagħad kienu esperjenza kalmi għax konta da part of the team, però I wasn't responsible as such li kelli stress u iktar rid noġob ovvjament daw designers Maltin, so iktar kelli stress u kienet l-ewwel darba tiegħi u So Eh, naħseb New York. U New York għalija waħda mill-ikbar fashion Week. L-gbar, u naħseb jena. Ġen, inti t-għajtu kol ma Sir John. Minnu Sir Il-make-up ta' Beyoncé. Kif għek fil-ħajja normali? Ifimni, jiena kontinni nifollow jax ftit zmina kbira ta' Beyoncé bħala artista. Uwa vera handbil, tarak, sillallu, amel, amel u vera humble ġifieri taraħ tajt sillallu għamel master class u hemmhekk ġifieri qatt jaqsam mit tips mana l-iktar ħaġa li ħagos jagħmel iwieġeb il-mistoqsijiet u tista' timmaġina kien hemm nies mid-dinja kollha il mistoqsijiet. ġifiri vera kien. Saqsejt ħaġa. u jiena, saqsejtu. Waqt li kuna si applica la onet ko had bidaisa si fuq Beyoncé, bosi iktar fuq il-makeup minn li fuq Beyoncé, xke li iktar kurzi ta' kazi għadin. probably. bis probabli. Xina probably. te. Harruħ probabli. Ġen, inti kont u koll il-makeup artist ta' Kristabel, il-sena li għaddit għal-Eurovision, intom kont mortu il- Lisbona. Lisbona, il-Portugal. Isma, pero l-għol darba li sefertu biex taħdmu fuq l-Eurovision. Għanna għana ma t-liftux l-aeroplan. Iwa. Ġġara. Għandina ta' <laughs> Different, għax dejjem nam xi żball konna għedin fil filkju ħażin? Bazikament, laj kienem zewċ t-tjeriet istess post, ma kienem l-isem differenti, kienax ta' jiruport kien differenti. So jienet n-kjujati lawnek, unbat u nisamawisem najajtu l-astkoll, għad li fedin, għad li l għal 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 li għal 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 ten għal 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 l għal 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 U ċentlajna aħna jena muxija bid-muhnizja li ġifiri. U l-kaptan għal-menu għanna zewġu x-għazbih. U d-dinjiet u. U d-dinjiet u. Mispera, jentum għattit tal-pacenzja li stennijnijom. Waħda. Mistija, miftal, tebra segbali. Bħal-ċeħezat. Il-krista bala, maqrajna l-filmat mill-semifinali tal-Eurovision tas-sanalijadiet. Il-rehearsed, minn dejwant, kun edhafu l-makeup għal meta tibda ħeles tibda iż-żmien tal Eurovision meta tkun intażet il-kanzunetta mbagħad teħe u mbagħad kellna nagħmlu dress rehearsals, tagħmel iżjed minn prova waħda. Ġifri anke il-makeup ħal ħwejjex tagħmlu rehearsals. Ma importanti, importanti. l nett ikun hemm biex tara kif qed jaħdem, tara li jkomplimenta x-xar, jkomplimenta l-ħwejjeġ, kun hemm diskussjonijiet għaddejin biex tara li dejs fl laqwa tagħha, forsi tnaqqas xi ħaġa u żżid xi ħaġa oħra, ovvjament. Min kif tlajtu minn Malta għal meta waslet is-semifinali biddiltu xi ħaġa fil-makeup. Iwa, Zidna, konna kella l-fosso sa' fuq ċiks, konna zidnijom, dak ma konni xħan għamluħom. U naħseb, naħseb naqqasna naqra mill-smokey ice, fos kella jni għaziet skuri, u għam minn jom sottili, ma on the same wavelength, ġifiri ma biddin nisġi għaffariet għbar. Ġen, n mux l unik kartist ta' tal-familja? Le. Għandek huk li huwa designer u taħt ħafna fl-imkien, inti u James. Fil-fatġ James, designer id-dizinja farijiet minn materjali reċiklati, anke xwejjeċ, tal moda, u inti u taħt muħafna fl-imkien. Fil-fatġ emmek edin naraw ritrat ta' l-ilbis il krea. Meta taħt flimkien fl-imkien, minn normalment jistressja liktarek? min Ara, u jistressja, Jienek mandiċ naqsam ġifiri xo ma kien iġtijaj bħal ma kelli l-esperienza raħar wahda. Eżempju dik wahda mill-esperienzi li kelli namil il-makeup, pero xo kienet tijaw. So, s-saċ u kellu ħafna stress, għax kienet għalieħ. Inti konna għarri ktar relax. Jien konna għarri ktar relax, u għonek stress jajtu fiti, għax raflux, konta l-baħt l u ma staxi sibni Kien da kien għarri tal-fesh, no għor? Kien da kien għarri tal-fesh, no għor. Kemmem differenza fl-età bejniet? 16 sena. 16 sena. U ma ma ta'? Tidder in as l-age gap. Ezzat, ma għax inti ktar matura. Le, għax xo jidder izzar. Għax xo nirsira. Isma, pero l-papa u koll jahdem il-ħadijtu b'l-idej. Id-dadi, eħed, k'anna għanna family business, u id-dadi kien jaħdem il-ħaddi dak il-ferro battuto kollu nokli u d-dizin dak kien jamlu il-bidu. Ġifiri, għanek najdu, najdu li nġbu li id-dadi l-affarijiet, għax għalija dak kien jamlu kollox freehand, kollox bidej dak iż-żmien. Tiftak rekt falek, tmur il-workshop tijaw. Għanek għal-mammi kien, deħ, u għal-nkun għattaw il-ħimmija u biex jekkidum semna. Inti bħalu kapacet għaw ġul ħadit? Ġim bisna għaw ġul ħadit. Isma is-sajf li ġej, ġej trends għal-makeup. Is-sajf li ġej, reġaw moda naqra kuluri vivaċi, ġifiri jekk eżempju ta' dakil il-kulur viola fuq lajnien, jow xina għam metallic colors, reġa moda fuq lajnien, u għanka xuftejn xuftajni reġa moda li bħgloss, gloss, koll. dik il-look fresh, glowing, not just all over the face, imma għanka fuq x-xuftejn. il makeup up għandek ma maċċ tkun lebsa? Naqra mistoqsija di ma taħat il-kors, ħadna sena biex tal-limna kollu, imma jena di partitija jiena mankunx jirrit kun kamuflax kollox noħroq naqra kontrast. U l-make-up fil-sajf, għandek il zommu fil-fridġ? Mux fil-karotza zgur. Mux fil-fridġ, skont, skont l Jid-dependi kman dek sħana d-dar. Ezzad, taħdem fuq l-bejt fil-kamera fil-washroom jo ekkov u l-lipsiks ja fujdubu, ma ne, mhux mux fil-karotza fil-xemx. Ekkon sa' jidlek jekkollu fil kuller

Kif kroki? Kroki raġel, mux mara. Kif kroki, sorry. Kroki għattus ginger, gbir Le, għandu 7 u jizen 10 kilos għal għattus. 10 kilos? time il għamil Ma l-isma bil-rigal li zgur laħi hu għos. overweight, probably. Għax għrazzi għal Royal Kenin, għandi numru ta' pet foods għal... kroki għawnek edatar għal-pet food li għanna għal-kroki, għrazzi għal-prime u għrazzi royal canin, il-ġranet li ġejjin li u għakollu fuqna. Għalik u kolla nafti trigallizar, nafli ġurnata tiegħek tkun impenjativa, men u għalik grazzi għal berokka. Għalik għanna numru ta' vitamin sa biġdajm ta' front tal ġurnata Bliktar tar mot enerġetiku kif kol blagbar konċentrazzjoni, kif kol grazzi għal koljox fruit yogurts, Greek yogurts, għalik għanna numru sa Greek yogurts li zgur ser sibo li sabiex biġt tisnak matul il ġurnata. Grazzi għal Costa Coffee il-Business Meeting li jmes fidejna ħatmur emmek għandek kafe għalik u għal klient kifu xi xibitċa kejk sabiħa. Għafna Jennifer, Il-komplement ta' s-sarata t-tajba. Għammarru għal-waqfa zejra ta' reklami kif nġulura. Għandi informazzjoni għal-likom kif t-istawter pu' prime time spring break kif u koll sejrin il-labu l lobatana kontra 30 sekonda bil-maqlup. Pa' għemmek.